L-eks Prim Ministru Joseph Muscat qal li fil-każ tal-inkjesta dwar l-isptarijiet u spiċċa l-attur prinċipali Freċ li ma kienx mistieden fil-pubbliku għalija u sostna dan meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-avukat James De Agostino mill-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat f'kawża dwar ksur ta' drittijiet tiegħu. Dr. Muscat qal li meta saru l-ewwel u t-tieni talba għal ftuħ tal-inkjesta dwar l-isptarijiet mill-Aqda Repubblika fl-2019 u ma semma mkien. Kien biss f'Novembru tal-2021 meta ma kienx għadu Prim Ministru u meta l-inkjesta kienet diġà talbet nfetħet li Repubblika resqet talba biex jiġi investigat. Saħaq li l-Maġistrat Gabriella Vella ħadmet biex iżżomm kollox f'idejha fejn anke talbet lill-Pulizija biex ma jagħmlu xejn u jinformaw b'kollox lilha. L-eks Prim Ministru qal li l-proċeduri fil-konfront tiegħu ma sarux kif suppost u kollox sar biħsieb li hu ma jkollux id-dritt tiegħu li jwieġeb għall-akkużi kontri ħares. Minflok kompla jgħid Dr. Muscat u spiċċa l-attur prinċipali fl-inkjesta akkużat korruzzjoni, ħasil ta' flus, frodi u li hu kap ta' organizzazzjoni kriminali meta ismu ma kienx inkluż fit-talba oriġinali tal-inkjesta. L-eks Prim Ministru saħaq li waħda mir-raġunijiet ewlenin li waslitu biex jitlef il-fiduċja fl-inkjesta u fil-Maġistrat Vella kienu leaks kontinwi fil-gazzetti. Eventwalment meta ġiet ippubblikata l-inkjesta ħareġ ċar li dak li kien qed jidher fil-gazzetti, partikolarment fit-Times, kien fil-fatt parti mir-rapport tal-espert ewlieni fl-inkjesta Jeremy Harbinson. Għalli anke tfittxija fid-dar tiegħu kellha tkun posposta b'ġimgħa minħabba lik li kienet tinvolvi l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi kif xed eks uffiċjal tal-Pulizija fil-qorti. Dr. Muscat irrimarka kif anke l-inkjesta il-mobiles tat-tfal tiegħu kienu importanti tant li ġew ikkonfiskati iżda fl-istess ħin ma teħdet ebda informazzjoni mis-servers tal-kumpanija li għamlet it-tender għal konċessjoni tal-isptarijiet. Żied li l-għażla li ssirt tfittxija fid-dar tiegħu kienet għażla politika maħsuba biex ikun hemm distabilizzazzjoni tal-pajjiż. Fit-tmiem ix-xhieda tiegħu Dr. Muscat irrimarka li d-dispjaċir li għandu u li meta kien Prim Ministru ma tax attenzjoni biżżejjed lil dak li kien għaddej fil-qorti fejn saħaq li hemm bżonn ta' riformi kbar minn fuq s'isfel.